L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. F'Xarej, il-privat għadda aktar minn 100 appartament biex jintużaw bħala housing soċjali u affordabbli taħt l-iskema tal-gvern Nikru biex nassistu. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet bit-tema inwettqu flimkien mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes. Permezz din l-iskema sidin privati jikru il-proprjetà battala tagħhom lill-awtorità tad-djar biex imbagħad dawn jintużaw bħala housing soċjali u affordabbli. Il-Ministru Galdes ħabbar ukoll li sa mit-tnedija ta' din l-iskema aktar minn 350 sit privat krow mal-1000 appartament li llum qegħdin jintużaw bħala housing soċjali u affordabbli u sostna li dan juri il-fiduċja assoluta fil-kooperazzjoni bejn il-gvern u s-settur privat. Dawn l-appartamenti tisaħħu l-istok tal-awtorità djar biex min qiegħed fuq il-waiting list ikun jista' jingħata l-għajnuna billi ssir allokazzjoni min-naħa tal-awtorità djar u bekk ikollhom id-dar il-ġdida tagħhom. Ċertament hemm responsabbiltajiet kemm għandhom l-inkwilini wkoll u anke s-sidien f'din l-iskema imma mbagħad s-sidien għandhom dħul garantit li anke l-kirjiet huma garantiti imma l-awtorità timmaniġġja l-proprjetà tiegħu għal 10 snin sħaħ bil-possibilità wkoll li dan jestendi anke l-kuntratt tiegħu wara l-10 snin.